Ir-raġel tar-Russa Marija Efimova ġie arrestat mill-awtoritajiet Ċipriotti fuq il-profil tagħha fuq Facebook dik li hija mixlija bi sperġur u ġurament fals fil-każ ta' Igrant ħaditha qatta bla ħabel kontra l-awtoritajiet Ċipriotti u Maltin. Qalet li għax ma jistgħux iġibu lilha taħt idejhom l-awtoritajiet Ċipriotti arrestaw lil żewġha. Il-każ dwar l-arrest tar-raġel ta' Efimova jinvolvi kumpaniji f'Ċipru fil-British Virgin Islands. Ma' Efimova, akkużat bi sperġur, hemm ukoll l-ekspettur Jonathan Ferris li issa imexxi s-sigurtà tal-lukanda Westin Dragonara. Fl-aħħar jiem ġie rapportat li f'din il-lukanda kienet imur juża s-servizzi offruti d-deputat Jason Azzopardi. Dan għamlu wara li Azzopardi bħala avukat tal-familja Daphne Caruana Galizia kellu kondizzjoni li Jorgen Fenech kien investigat brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia u għalhekk waqaf jieħu l-affarijiet Manta Tomas. Il-kummentatur politiku Simon Mercia kien staqsa jekk Jason Azzopardi għaddix kelma tajba mal-manager tal-lukanda li jafsow biex Ferris jibda jaħdem il-Westin. Dr. Mercia staqsa wkoll jekk Jason Azzopardi għandu xi obbligazzjoni tal-Ferris li kienu involut f'investigazzjoni ta' inkjesta fuq allegat frodi u korruzzjoni fid-Dipartiment tal-Artijiet fi żmien li Jason Azzopardi kien politikament responsabbli. 7 snin wara li din l-inkjesta nfetħet din għadha mhux konkluża u Ferris spiċċa anki juża l-Jason Azzopardi bħala l-avukat tiegħu.